skont l-Assoċjazzjoni tal-Piloti, l-MIA għandha x'taħdi għas-sitwazzjoni li tinsab fiha l-Linja Nazzjonali tal-Ajru għaliex l-MIA rċevit aktar minn 150 miljun euro mingħand il-Linja Nazzjonali tal-Ajru bħala ħlasijiet. Dwar il-pjan ta' ristrutturar, l-Alpa tgħid li dan se jitfa' biss biżjiet fuq-konsumatur. Il-pjan ta' ristrutturar qiegħed jaqfas biss fuq il-konsumatur li jżid iktar spejjeż fuq il-konsumatur, inaqqas l-operat tal-Air Malta. U inaqqas il-ħaddiema. Il-President tal-Alpa, il-Kaptan Dominika Zoppardi, jgħid li l-pjan lanqas ma jsemmi l-kuntratti li qegħdin jissarfu f'telf għall Air Malta. Mhux qed isemmi. Il-kuntratturi li hemm fl-Air Malta li ilhom ippappuha għal snin sħaħ issa xi renta snin, il-kuntratti ħżiena li hemm li huma ta' kontra l-Air Malta ġifieri. Jgħid ukoll li jridu jiġu reveduti r-rati tal-kargo li qed irendu telf kbir lil Air Malta. U dim dawn l-akkużi li ma jħarġest arija biex tiċħad. L-Alpa trid li l-Gvern jagħti l-istess sussidji li qed jagħti lill-linja tal-ajru low cost Ryanair lill-Air Malta. Hekk iridu jiġu u l-Gvern irid jgħinhom, irid daqs kemm jgħin lilhom, jgħin lilna. Il-bija m'hemmx fair competition. L-Alpa tikkonsidra li torganizza strajk fis-16 ta' Lulju li jfisser waqfin totali tat-titjiriet tal-Air Malta. Aħna ddeċidejna li nagħmlu strajk fis-16 ta' Lulju. Biex nagħtu ċans il-Gvern jieħu d-deċiżjonijiet neċessarji. Issa l-ballun huwa f'saqaj il-Gvern. Jekk il-Gvern irid li aħna nagħmlu strajk, aħna lesti biex nagħmluh. Imma jekk hu jrid li aħna nirranġaw, aħna lesti nirranġaw. L-Alpa se tkun qed tlaqqa lill-membri tagħha 8 tiegħi oħra sabiex jieħdu d-deċiżjoni finali.